Lodwa tajba, illum il-ġimgħa 27 ta' Marzu. Nilqakom għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa mill-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana. Iċ-ċelebrant huwa l-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum se nitolbu lill-Alla biex jimlina bil-kuraġġ u jbedna minn kull biża'. Il-Papa Franċisku il-bieraħ stess qal li f'da żmien ta' sofferenza ħakimna ħafna biża' u għalhekk talab l-għajnuna tal-Mulej biex insaħħu l-fiduċja u nelbu l-biżgħat tagħna. Nitolbu flimkien mal-Isqof Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Flimkien ninaqdu għal din l-Ewkaristija, nitolbu lill-Alla il-grazzja li jkun dejjem magħna, li jberikna, illi fina jiżranki l-imħabba u l-paċi tiegħu, ħalli aħna nistgħu nelbu il-biżgħat tal-ħajja. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Int li nżilt mis-sema biex issalvana Mulej ħniena. Int li ħadt il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna Kristu ħniena. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' taħodna ant il-Missier Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, int ħejjejt għalina għajnuna xierqa biex nirbħu dejjem aktar in-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li nilqgħu bil-ferħ il-frott tat-tiġdid tagħna u bil-qawwa tiegħu li taħdem fina għatina ħajja tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. In-nies ħżiena ma ħasbuhiex sewwa u qalu bejniethom: nunżbulu lill-ġust għaliex hu ta' xkiel għalina fit-triqietna u kontra l-emejjel tagħna iċċanfarna għax niksru l-liġi, jixlina għax immorru kontra it-tagħlim li ħadna. Jgħid li jaraf l-Alla u jsejjaħ lilu nnifsu bin il-Mulej. Għalina u ċanfira tal-femiet tagħna, narawh biss taħt għajnejna idejjaqna. Għax mhijiex bħal tal-oħrajn ħajtu u ma tixbaħx lil ħadd l-imġiba tiegħu. Lilna jodna ta' nies folozz, jistmel drawitna bħal ħaġa muqżiża. Ħin jsejjaħ it-tmiem tal-ġusti u jiftaħar li Alla missieru. Ħa naraw u x'veru kliemu, naraw fl-aħħar se jsir minnu. Jekk il-ġust u iben Alla jaqbes għalih Alla u jeħilsu minit l-dewwa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħqrija biex naraw xi tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtawilu għal-mewt tal-mistħija, għax kif jgħidu għandu min ħarsu. Hekk ħasbuha imma tqarqu, momija minn ħżunithom. Ma femux il-ħsibijiet moħbija ta' Alla, ma bassrux li hemm il-ħlas għall-qdusija, lanqas marfu li hemm premju għal min u blaħtija. Il-kelma tal-Mulej. Ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Rib il-Mulejn lej dawk b'qalbhom maqsuma. Rib il-Mulej lej dawk b'qalbhom maqsuma. Il-ħarsa tal-Mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifrikietom.
Jajtu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismaħħom, mid-dwejja kollha tagħhom jeħlisom. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu il-mulej. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Iħarislu għadmu kollha, ebda waħda ma tiksirlu. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddej tiegħu, kull min jisken fih ma jkollux xi patti. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu baqa' jdur fil-Galilija għax ma rridx joqgħod idur fil-Ludija billi l-Lud kienu qegħdin ifittxu li joqtluh. Kienet qorbot għall-Lud il-festa tal-Erejjex. Wara li ħutu telgħu għall-festa telgħu wkoll mhux bid-der imma bil-moħbi. Xi wħud min-nies ta' Ġerusalemm qalu dan mhuwiex dak li qegħdin ifittxuh biex joqtluh. Araw, wiċċu minn quddiem qiegħed jitkellem u ħadd ma jgħidlu xejn. Jaqgħu tassew li l-kbarat għarfu li dan hu il-Messija. Imma dan nafu minn fejn hu. Il-Messija meta jiġi ħadd ma jkun jaf minn fejn ikun ġej. Ġesu huwa jgħallem fit-tempju olla leħnu qal: intom li tafuni u tafu wkoll minn fejn jien. Jien ma ġejtx minn rajja, imma hemm wieħed tassew li batni, wieħed li intom ma tafuhx. Jiena nafu għax jien minn għandu ġej u kienu li batni. Huma fittxew jaqbduh, iżda ħadd minnhom ma mett idejh fuqu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Il-kelma tal-mulej. Waħda mill-mistoqsijiet li ġieli nagħmlu lil nfusna hija għaliex tagħmel il-ġid u taqqa' fuq wiċċek. Għaliex tipprova tagħmel it-tajjeb u ssib ostakli u ssib min jippersegwitak għax tagħmel it-tajjeb. Inġili nisimgħuha din mistoqsija ġieli forsi għamilni aħna stess li nfusna. U nifhmu għaliex meta aħna naraw dan fid-dawl ta' Ġesu. U fl-Evanġelju darbtejn hawn miktub li kienu qegħdin ifittxu li joqtluh. Għadna mhux fil-passjoni u l-mewt ta' Ġesu biċċa qabel, imma kien hemm in-nies diġà qegħdin ifittxu li joqtluh. U torbot ukoll ma' dak li smajna fl-ewwel qari miktib tal-Erf li l-bniedem ġust, il-bniedem tajjeb isib min jippersegwitah għax hu tajjeb għal ebda raġuni oħra ħlief għax jagħmel it-tajjeb. U Ġesu kien l-ikbar eżempju ta' dan meta hu li tant għamel ġid, li tant ħabb lin-nies sab din il-persekuzzjoni u min ifittex li joqtlu. Ma x'kienet ir-reazzjoni ta' Ġesu quddiem dan kollu?
L-ewwel, nsemmi 3 affarijiet. L-ewwel, Ġesu ma beżax. Ġesu insibu hawnhekk meta mar għal din il-festa tal-Erejjex fit-tempju jolli leħnu u jgħid b'mod ċar, jgħallem b'mod ċar. Avolja jaf li hemm min qed ifittex biex joqtlu, ma beżax. Baqa jgħallem il-verità u jgħidha b'mod ċar. Ġesu baqa wkoll jgħix b'fedeltà lejn il-missjoni tiegħu. Hawnhekk isemmi lin-nies fit-tempju il-missjoni li fdalu l-missier. Kienu li batni u rrid jibqa' jgħix b'fedeltà sal-aħħar kif għamel din il-missjoni li Alla fdalu fideh. U Ġesu minkejja l-persekuzzjoni kollha dejjem wieġeb b'imħabba u dejjem wieġeb ukoll b'din l-attitudni ta' paċi u mħabba lejn dawk li ppersegwitawh. Qatt ma qal kelma ta' vendikazzjoni jew ta' vendetta jew li wieġeb bl-istess mod għal din il-persekuzzjoni. Qatt ma fittex li jippersegwita hu in-nies imma dejjem wieġeb l-imħabba. U f'dawn it-tlieta għandna għajnuna għalina jekk aħna tassew inkunu qed infittxu li nagħmlu dak li hu sewwa u nsibu min b'xi mod jew ieħor jgħaddina minn dbatija minħabba fekk. Naqlawha fuq wiċċna minħabba fekk. Biex aħna bħal Ġesu u din nixtieq tkun it-talba tagħna llum, l-ewwel ma nibżawx. Nelbu l-biża'. Ma nqatt nibżgħu nistqarru l-fidi tagħna. Nibżgħu jekk naħbuha, mhux jekk nistqarruha. It-tieni li aħna wkoll ngħixu b'fedeltà lejn il-missjoni li Alla fdalna f'idejna u allura kulħadd skont ir-responsabbiltà tiegħu jew tagħha li naqdu din ir-responsabbiltà b'fedeltà. U t-tielet li aħna dejjem inwieġbu bl-imħabba għal kull min b'xi mod jew ieħor joħloq ostakli fil-ħajja tagħna. Qatt tpattija jew vendikazzjoni jew vendetta għal dak li nirċievu ħażin, imma dejjem inwieġbu bl-imħabba ħajkonna tassew il-paċi ta' Alla f'qalbna. U meta nagħmlu hekk, nindunaw li jkollna l-ikbar grazzja għax inkunu qed nixbħu tassew lil Ġesu illi huwa l-ikbar eżempju għalina fil-ħajja tagħna. Nitolbuh din il-grazzja li aħna nkunu nixbħuh speċjalment fil-mumenti ta' dbatija meta aħna ngħaddu minn dbatija għax infittxu nagħmlu dak li hu sewwa. Ew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli xxandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha. Nitolbuk għall-Papa Franġisku
għall-Arċisqof tagħna Charles, għall-Isqof Mario, nitolbuk għall-Knisja kollha biex aħna nkunu tassew ikonna l-istess sentimenti ta' Ġesu u inti tgħinna fil-missjoni tagħha. Nitolbuk għall-morda kollha u għall-familji tagħhom, nitolbuk għal dawk li qed iduru bihom u qed jgħinuhom, għat-tobba, l-infermiera, l-ispiżjara, l-operaturi fi qasam tas-saħħa u dawk kollha wkoll li qegħdin jaħdmu foqsma differenti fis-soċjetà b'servizz essenzjali fis-soċjetà biex intagħtihom l-għajnuna f'din il-ħidma tagħhom. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem ngħixu b'responsabbiltà dan iż-żmien diffiċli li qegħdin fih u nfittxu li nħarsu s-saħħa u l-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Nitolbu. Il-waqt li nirringrazzjawk għax-xita nitolbuk biex tkompli tagħtina xita f'jieda u f'waqta li tagħmel il-ġid. Nitolbu. Bi-grazzja tiegħek mulejjejna biex nelbu dejjem il-biża' u għatina il-kuraġġ ħalli nimxu dejjem kif għallimtna inti. Nitolbu. U nitolbuk għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn il-ġranet u għall-familji tagħhom, nitolbuk biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem u lill-familji il-faraġġ. Nitolbu. Mulli Alla tagħna, ilqa' it-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu isir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu isir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Għatina Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu tal-għaġeb u jwassalna aktar safja għand dak li waqfu għalina ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna, sewwew xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li żjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismew l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawet, birek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġism li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omma Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaloliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna d-dubietna bħalma naħfru minn oħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżeħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Muli Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj,
Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni mittijiet kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-ikmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu il-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għammen mulej li bħal ma nħallu warajna li moddi tagħna u nitlu f'ħajja ġdida, hekk ukoll nitnatfu mid-dnubiet qodma tagħna u niġġeddu b'femiet qaddisa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Sanselmu lil Marija bit-talba tas-Salva Reġina fil-waqt li nitolbuha dejjem biex tħarisna, biex bil-preżenza tagħha ta' tgħinna nelbu kull biża'
tatina il-kuraġġ fil-ħajja tagħna speċjalment dawn il-żminijiet diffiċli qed ngħixu fihom u dejjem tkompli takkumpanjana bl-imħabba tagħha. Ilek inajtu għaliex aħna trufnati u li terfa li jgħidu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wifra d-nur. Ija mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnijiet tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-truframent Ġesu frott il-mirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u bija u ħelwa Verġni Marija. Ek naslu fit-tmiem din il-quddisa, infakkarkom li il-lejla aħna nkunu magħkom għal-quddisa fil-5:30 u wara ser nwaslulkom xandira diretta mill-Belt tal-Vatikan fejn il-Papa Franċisku ser imexxi mument straordinarju ta' talb minn Pjazza San Pietru. Hemmhekk ser tiġi proklamata l-kelma ta' Alla, isir mument ta' adorazzjoni ta' sagrament imqaddes u wara il-Papa ser jagħti il-barka urbi et orbi lil-belt u lid-dinja bil-possibilità li wieħed jirċievi l-indulġenza plenarja. Nistedinkom tkunu magħna l-lejla għal dan il-mument ta' talb importanti għall-insara u għad-dinja. Insellmilkom.